Kumpaniji ta' trailers jinsabu mħasba kif regolamenti ġodda marbuta ma' trasport se jagħtu daqqa ta' ħarta kbira lilhom u eventwalment se jħallu impatt negattiv qawwi fuq il-prezzijiet tal-merkanzija. Operaturi ta' trailers f'pajjiżna iltaqgħu mal-Ministru Ian Borg kif jinsabu inkwetati dwar liġijiet ġodda li se jissarfu f'żieda qawwija fl-ispejjeż. Ir-regolamenti jitolbu li l-makkinarju li jiġbed it-trailer u li fil-qasam jirreferu għalih bħala iż-żiemel jirritorna fil-pajjiż fejn hu reġistrat tal-anqas darba kull 8 ġimgħat. Dan ifisser li fil-każ ta' pajjiżna, iż-żiemel li jitħalla pereżempju fl-Italja biex jintuża fit-trasport tal-merkanzija ikun irid jinġib lura pajjiżna mingħajr tabija, mentri żiemel ieħor ikollu jittella biex jintuża minfloku. Fi ftit kliem l-operatur ikollu jinvesti f'aktar makkinarju u f'pagi doppji għal burdnara li jkollhom isuqu dan il-makkinarju. Naturalment dawn l-ispejjeż ikollhom jiġu riflessi fil-prezz ta' trasport tal-merkanzija li eventwalment jissarraf fil-prezz tal-prodott fuq l-ixkafef tal-ħwienet wara li l-aġent ikun ħallas prezz ogħla biex il-prodott jasal għandu. Net News tkellem ma' Johan Vella, General Manager ta' Express Group li hija kumpanija ewlenija f'dan il-qasam u li spjeganna x'inhu tħassib tal-operaturi. Il-fatt li qed jiġi propost li kull 8 ġimgħat għal-eżempju, irid jiġi il-trakk trasferit lura lejn Malta u lura dan huwa għalina riżors moħli, impatt finanzjarju li huwa pjuttost qawwi u naħsbu li din is-sistema mhix tajba għal Malta assolutament. Saqsejna lill-Ministru Ian Borg li huwa responsabbli għal Transport Malta x'se jagħmel il-Gvern jekk pajjiżna jibqa' ma jiksibx ftehim differenti u jispiċċa jbati minn żidiet qawwija fil-prezzijiet riżultat ta' dan. Iżda il-Ministru qalilna li dawn il-liġijiet huma diġà deċiżi u ma weġibx dwar x'se jkun qed jagħmel il-Gvern jekk l-operaturi jkollhom dawn il-liġijiet imposti fuqhom. Regolamenti li proċess tagħhom ġie eżawrit. U allura issa se niltaqgħu ma' 8 pajjiżi oħra u mal-Kummissjoni Ewropea biex naraw kif huma fuqhom. Jidher li mhux se jkun faċli għal pajjiżna li jinnegozja regolamenti differenti skont il-bżonnijiet tagħna.